Min April tal-2022 sal-lum, l-Awtorità tad-Djar ikkonkludit kważi 1000 każ ta' tiswija strutturali f'appartamenti tal-akkomodazzjoni soċjali. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes u l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa. Fid-diskors tiegħu, il-Ministru Galdes spjega kif l-Awtorità tad-Djar investit ftit aktar minn 4 miljun euro għal dawn il-proġetti ta' tiswija. Din l-allokazzjoni tinkludi wkoll it-tiswija ta' 780 każ relatat ma' sistemi ta' dranaġġ, elettriku, aperturi u meter cupboards fil-partijiet komuni tal-blokok ta' akkomodazzjoni soċjali, 300 intervent ta' emerġenza biex jitneħħa l-periklu jew biex jiġu mifruda soqfa sakemm isiru t-tiswiet propja u mit-test sabiex jiġu determinati sorsi ta' dħul ta' ilma biex ikunu jistgħu jsiru t-tiswiet meħtieġa. Il-Ministru Galdes spjega kif dan l-investiment jassigura kwalità ta' ħajja aħjar u jipprovdi ambjent ta' livell aħjar lil familji f'residenzi li għal dawn l-aħħar snin servew ta' servizz soċjali. U rrimarkaw ukoll id-differenza fl-investiment u l-politika ta' Gvern Laburista minn dawk ta' amministrazzjonijiet nazzjonalisti f'dan il-qasam. 10 snin ilu sibna sitwazzjoni f'dal pajjiż li kien hemm lista ta' stennija li tlaħħaq il fuq minn 3300 ta' Gvern Nazzjonalista u kienna lista ta' stennija ta' xi kważi 4000 ruħ li jgħixu fil-housing estates jitkarbu għall-intervent mill-Gvern u kienu jgħixu ħafna drabi anke f'istat ta' periklu ċertu familji li kellhom soqfa perikolużi, kellhom ħafna interventi. U ridna wkoll nitilqu mill-fatt li ridna nżidu l-investiment. Dak iż-żmien l-investiment fil-housing kien ta' 2 miljuni. Illum laħħaqna kważi l-40 miljun. Min-naħa tiegħu, il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar spjega kif it-tiswijiet u l-manutenzjoni fi proprjetà tal-Awtorità u tal-Gvern ammontaw għal kważi 2 miljun u 300,000 euro. Dan fil-waqt li t-titjib u rinnovar fuq sma soċjali differenti ammonta l-aktar minn 1,600,000 euro. Ir-riġenerazzjoni tal-proprjetajiet dilapidati ammonta tal kważi 300,000 euro oħra. Kollox total ta' aktar minn 4 miljuni u 200,000 euro. Zerafa spjega wkoll l-importanza tal-konsultazzjoni mar residenti waqt li saru dawn ix-xogħlijiet importanti. Aħna għandna tim ta' tekniċi li huma metikolużi ħafna f'xogħolhom u kif taf numri jitkellmu weħedhom. Nagħmlu ħafna xogħol, però d-diffikultajiet li aħna għandna huwa li qegħdin nagħmlu xogħlijiet tranġar u titjib ta' stokk eżistenti fejn jgħixu n-nies. U dik hija sfida. Zerafa konkluda jgħid li din il-ħidma ma ssirx biss għall-benefiċċju tar-residenti, imma anke l-komunitajiet tal-madwar.